Jien naħseb li Malta hija pajjiż tal-krua. Mhux neċessarjament ikraħ, huwa pajjiż tal-krua. Per eżempju, ħanejlek, id-diskors li konet ngħidu fuq il-passat, l-ewwel. Jiena għandi stampa ċarissima quddiem moħħi diħel il-belt minn dak il-krua ta' bib li kellna tidħol fih mudlam riħa ta' bew l-emmulaw, le? U xtara kif taqbżu car park, Marja Santisma, fejn l-lum hemm il-Parlament, kien car park. Il-krua. Il-belt kapitali di terġa' il-belt kapitali. Wires l-emmulaw, tabelli l-emmulaw, kulħadd iwaħħal u jagħmel. Ġifieri aħna il-krua hija istituzzjonalizzata, ġifieri kellek belt kapitali, ġifieri kera daqs ma nafxiex, nispera li l-belti ma jħedux għalihom, imma naħseb li anku ma kienu jħossu li kienet belt. Ġifieri mela, għandek dal-madoffi bib sewwa, taqbżu ssib car park. Taqbes il-car park issib il-fdarijiet ta' teatru tgħidli ħaxix ħażin, ħmieġ, tkissir, tifrik. Din l-ewwel impressjoni li bniedem jieħu kif daħal fil-belt kapitali li eventwalment kellha ssir World Heritage Site din il-belt, le? Kollox mitluq, kollox skwallidu. Jien naf ħafna nies li ddejqu, jien naf diversi nies li telqu. Imma mbagħad għandek nies li Alla ħares tgħid Malta hija pajjiż tal-kruax jaqtak bħala traditur. Perswas. U persważissimu li hawn nies li jaħsbu li Malta hija xi pajjiż ta' ġmiel ta' barra minn hawn. Taħseb li hawn nies li ġenwinament. Iva. Ġmiel naturali għatem postijiet fej tistaġeb. Għatem xi ħaġa żgħira, iva. Imma l-ispazji urbani tagħna mhumiex sbieħ. U fil-kontemplazzjonijiet tiegħek fuq Malta, hemm minnhom li huma pożittivi? Le. Fusto, xejn. Però huwa pajjiż li nitħassru, jiġifieri. U minix ngħid pajjiż li nħobbu, pajjiż li nitħassru huwa pajjiżi.